Fire it up. Guys, ġajna, kif aħna rajt, jew illum għanna is-sur Steve. Għala, li l-bib, aħna mora. Mora għala il-bib. Bax jiġu n-nisa kolla ta' Santa Federa. Min jafx titlik ikuraw. Kulħad bil-barmil, il-moonwalks weħedhom isir. Weħedhom, funtani ta' mħabba. Komdu Steve, jgħat? Jiena komdu, inti. Tajjeb, Il-kafe għadu mux lest. Il-kafe għadu mux lest. Issu l-pipi tommi, minn tuħu l-pirmli, ostijak jinżel, naqra. Verament, ek jinżel, vera l-pipi tommok, ma tagħtiħu l-pirmli. Nibdew hi. Nibdew? Mela. Ħanibdew b'intro ta' s-sol. Ħan irranġaw naqqa xi ħaġa li mednilux Steve. Il-mikrofon jgħaddu d-dimwiċċu. Prova nizlu naqa hekk. Tajjeb, Inżel għalih. Awesome. Faqqa, thank you l-sponsor. Thank you, aħna l-għolet episode 4. Once again we're here. Thank you very much l-Olympus tal-li tawna daw il-beautiful little mics. Ma nistawx ngħidu numri tal-episodes bil-ħaq. Għala. Għax ħabba l-pilot, insejt li għamiltu l-pilot l-ewwel wieħed. U għet li rekordjaw qabel li ħanoħorġu Il-liba vera. da episode xi ħaġa. Dana wieħed mill-episodes. U thank you mela l-Olympus tal-sponsor ħabbar il-microphones, il-Rodecaster Pro, l-arms, all the sound shit over here, insomma. Il-vibe tal-li dinju host jawna fil-post, thank you very much. U lejtu Z Electronics għal Technical IT equipment, yes. IT, una air condition għala volja xabara ma taħt iż-żejza. Veru. Imma ġizzabt Le, ma impossibli, għax rridu narmaw kollox f'nofsija biex il-leħu kollox mennu s-sir zibel. U għaw Steve u koll ġifiri. Minnar marrit jena nibda. Sweat. Eżatt. M'intix l-ewwel, għas minn sa tkun tal-aħħar. Din ix-xarab għalik. Hemm irġiel li xarbu għalik. Ġina, ġina, minix mitlu. Le, għaxxejk. Vog li l-ek iridu. Wexek. Jiena, bdejna, jiena kon naħdem fuq il-radio, ovvijament maġna ħafna nisjafu. Imma inti qed titkellem fuq Capital, meta kien miftuħ Capital. Iva. U niftakrek li fl-aħħar program kont kpejt. Fl-aħħar program għax jiena kont laqt, għax jiena kont iżewġ ma konna morna nagħmlu sena Cambodia u Namibia għamilna sena nagħmlu hekk xogħol volontarjat għax jiena għamilna High Sky. U fl-aħħar program kont teħek, kont ġivi bdejt kien konti li jem mindu, għana kont niftaħni dak l-istazzjon meta kont għadni l-università. Konti li jem kważi 10 snin. U l-aħħar program kont emozjonajt ruħi ħafna. Id-dmuħ. Fej jinżel eżatt. Jiena minħabba l-lazy eye. Jiena kont. Jiena kont xejtilhom is-server għax id-dmuħ kollu hekk ħareġ li fuq il-mixer kollu kien. Isom l-sprinklers tal-roundabout tal-Emkas. Infatti, 6 xhur wara bat il-Capital għal u survive. U naħseb waħda mill-raġunijiet kienet illi kont fqajtilhom l-apparat kollu bid-dmuħ tiegħek. Nistaw nibdew bl-istejjer. Mela jiena palma tafu nagħmel l-Adult Pento kull sena li hija show pasta għaża. Yes. U palissa qed nagħmel ovvjament da show recording nimmaġna ħajorroġ wara. Imma palissa dal-weekend għaddej show li jismu Naughty Malta. U dan huwa show li saqsejna n-nies dwar l-iżjed sigriti sesswali u noti tagħhom. Beautiful. U waħda mill-mistoqsijiet li saqsejna hi fejn huwa l-iżjed post weird li qatt ġerrejtuh. U kellna 4 min-nies għallulna waqt ix-show ta' Steve. Waqt l-Adult Pento. And over there live, ġifiri. Għallu, issa jiena dan il-show, issa għal spazju kreativ, sej James Cavalier, ġifiri li il-teatru għal-kbir da' U imma darbtejn għamilnieħ l-Università. Ġifiri jista' jkun illi meta għamilna show l-Università kienem. Ġvijak kienem xaħat li poġġa fuq xi sit f'dik is-sala tal-Università. Għallu xinu xarrab da, ġenis. Jiddispjaċini. Tapiti weħel. Hemm naqra graj meħe fuq dak it-tapit tal-Università. Ġadni kemm kont hemm mal-freshers. Mela dak torti għaj, sorry freshers. Poġġux fuq it-tapit jekk joġobkom. Fej ġerrejtuh post fani jintom hekk? Jiena Hemm xi post speċjali? Ħatibda inti.
Xina għandi. Ħajibda Max, laħarġ bijaw. Le, jena t-naħseb, Mux taħseb xejja. I am, to be honest, jena pretty conventional fuq dawn l-affarijiet. Naħseb ta' naħseb ta' xmort oltre. Jena idejaqni l-istress, men. Jena dik il-ħagġa li. Da biex neħi l-istress, da biex zida l-istress. Allah, biex zida l-istress. Imma what I mean is anka meta nħunejka, ġviri, ma naqgħodx ngħid lullu son nħunejka flift għax eċitanti għax ħajja qabduni. Le, dak l-istress jien ma joġobnix, men. Ma nkunx irridu, għed tifhem? Allura nipreferi komdu ġo sodda. Jena naqbel, għami għaw ġifiri. Ma tridx tagħmel ġo lift. Mux skont il-lift xinu, skont fej ikun il-lift. Jekk ituni garanzija li mux ħajaqbduni, iwa. Alright. Imma U min jistajtijek dil-garanzija? Tal-pantalesco jew xi sigom Schindler. Imma mish dik il-ħessil, l-ewwel net ħakolli ngħidha. U naħseb kulħadd jassumi imma jena m'għandix iż-żobb ta' karrettun. Ma Biex serjetà. Ma konċ da. Jiena ħsibtek għadzi vera u kollu soħli għadek ibdawar mija. Just imdawar ek. Just imdawar ek għandek la. Insaqni ma ċibdu ċara, dak ċibdu għet jobżo. Jużaq pala tajer meta jowma. Lasu biex jaqbat iswimel. Biex norbot il-ringieta. Illi ma zobar ġaħar istortija. Proset, tajba. Mux għax jaqbduni jow le. First of all, għalla volja kien jien eċċieli nqot naħxi bil-wieqf imma ġo lifta m'għandekx fejn tinti manuvra ta'. Mux kont kemmu kbir il-lift, mux hekk, mux għalhekk qed ngħidlek. Jien pereżempju ħanedilkom ben nissa ħallija li tagħmilha l-ewwel darbtejn meta tiżżewweġ għax tkun ferħan, imma jien għad-dar għamilt shower kbira men. Għas-sex. Mela niġi. Jek t-prova. Aħjara minna l-podcast dem. It's actually, immaginaw, di fija 120 centimeters by 120, mikbira, u minna mill-madum minn ħadimi l-induna di għal xiex konta, għax għamilt tarġa biex tkun tistatella saqajja fuq. Bil-holder għal-kollox. Możajta darbtejta bħal meta tixtri xi ħaġa tkun ferħan bija, tixtri vacuum cleaner expensive, kollha kummidi. Daħħal zobbok fija darbtejta. Għax mbagħad din ħaġa toqgħod il-vacuum cleaner toqgħod naddafa mit-trab kull darba x'tkun infection. Mill-liba. Mux konna qed ngħidu, balafx, vacuum cleaners. We are sex stories u dawn l-affarijiet. Fl-iżjed post, mejjina mela, darba fuq ferrovija, fuq train. You like motion. Fuq train, imma għax kont, again, dak iż-żmien kelli girlfriend u kienet batit li, tibat li ħafna messaġġi naqra sħan. You are easily triggered. Kollox it-triggerja, nina, kollox. Anka dak il-nuċċali, nini kollox it-triggerja, nina, veru, għandi sex drive għawi, ġviri. Issa nsaqsuk dwar il-sex drive iktar tard. Li kontu din tajdu li. Il-kafe fil-kastju. Tiwlu inti. Batiġi għali kostja. Biex jara l-ek sorbok. Ġibulu l-kafe biskin. Grazzi. Naprezza. Għaw, il-mek se titsappab, men, mux rajtu kokka u inta. U għaprofettaj. Titsappa bistija, grazzi. Jiena naqbel miegħek ġejdi metet li tipo tixtieq tkun komdu fuq sodda. Darba jiena kont ma' waħda. Proset. U tgħidx kemm innexxielek. U tina tgħidx kemm ħessil jgħid u balla ħessil u messages u ma nafx kemm domni ġura. Insomma fl-aħħar nexxieli u war tanda wasal tanda. U l-premis kien ejja law ħanparlaw naqa. Fina kon nafu kon les kollha. Ejja law ħanajdlek jien. Eżatt. U morna insomma u bdejna hot and heavy kissing, touching, etc. U bdejna. U batta mux ismetula let's go to the bedroom. Għalit li no. Għattila no xieġifiri jena. No, means no. Għalit li hie. Għalit li hie. All right,
Very good. Consent hemm kien. Poġġejt, għanda, ġo living room. Għettil, all right, very good. Poġġejt fuq il-sofani, jena. Għalet li no. Għettilla nowhere. On the floor. Tipprova ġaġa ġdida mela mek. Fuq il-liba madum. Ma kellix biċċa ta' bejt. Kien Deċembru, Erwin inħuta, bil-bib tal-gallerija miftuħ, ir-riħ diħel mal-bajt, u jieni għatem mal-art kis aħsilċ, dibrava naħxi. Jalla għasna għasem għarna par nipeds tal-Lidl jew xaħġa, xa tweġġa. Laqqas biċċa kartonċina. Jisom dawka taħt il-mars. Inti temperatura tkun eżatta, inti għalik biex. Operazzjoni għadna kem tkellimna fuq. Le, ma propjament, ideali mux Siberja level. Jiena darba għaddej mal-mara u kelli air conditioning għati u l-air conditioning taqtira u għat eżat fi xaq ta' sormi. U Beckridge ta' pregnant. Dik id-dexa. Eżat fil-punt perfett. And it ran down, the crack, ġiviri. Le, astra, jena naħseb kelli it-toppa ftit miftuħa. Ovvijament, dak ma tistax tikkontrolla xejn. Taħxi handstand. Jena, kont btejt namel il-yoga. Għax kien wara l-pandemic u għek, għallu kont għed niprofa. Hemm ħafna, qed nara ħafna dal-aħħar rimming. Iva. Le. Smule, inti jemżon, tuħna rigni fidejk ta' dal-program. Nara ħafna. Issu program ta' Gloria Mizzi kienet bidu. Mela, illum ħad nitkellmu ftit dwar il-pastini. Illum ħad nitkellmu ftit dwar il-rimming. Xrajt, ben. Issa, ġiviri, zom. Biex namloċa, rimming is about sex terms, yeah? It goes either way. Jiena, il-toppa ta' storm tal-mara, isomanju minn ġibula. Jien, honestly, ma nafx verna ġifiri. Dik mux problema. Xemti profa top stage Rocco Sinfredi, jintmen. Tal-podcast, Kiku kelli. Manium. Għadu, Mxek. Alla volja xeba kaloriji zokkor, manium. Kompli. Manium, double chocolate. Imma jena għatma esperienzajta fuqi. Mela, ħanajdlek xnablu. ħantik il-business card. Għat minnkom esperienza, inti tidher wild, jista' jkun setajċu waħda f'ħajtek jew wieħed whatever you like. Jiena nista' ngħid li fortunat biżejjed li tul ħajti kelli rimming experience. Kelli. Miż-żewġ naħat ġifieri. DM actual xi ħaġa oħra li jedulu rimming. Prova, it was a funny one. Tila it-toqba tas-son. Le, bil-xismu bl-Ingliż. ħaniftor niftakara. Xaħġa salad, men. Tossing salad. They call it tossing salad. Tossing salad, mux ġerri. Tossing. Mejva, imma salad tossing huwa rimming. Ġifiri, don't ask kif skoprita di. Kont kien jieġu restaurant partikolari. Kana tossja salad, men. Yes, mela. Isma, għet nitkelmu fuq daw il-bi. Mux ħanajt minn bat li. Ba xaħat bat li għalli taf xinu Blumpkin. Blumping. Le. Blumpkin, le? Mela. Am I pronouncing it? Mela, għax huwa żewġ kelmiet fl-imkien. U għandek il-kelma blowjob u għandek dumping fl-imkien. Allura, l-ideja hi. Insomma, tħanna fil-dettall. L-ideja hi li inti qed taħra u xaħat qed tik blowjob waqt li biex ma titlifx. Multitasking, go. Inti qatt ma kont fuq il-mobile waqt li kont qed taħra. Ejja. Allura, fl-istessi. Tleta affarijiet fl-istessi. Xħan l-ewel. U bat insomma, ovvjament, għettila minid il-persuna, għettila les, gulli naf. U she came back with another term.
U jiena qbajt impressjonati, jemen. Igluing. Yes. I don't know. Għalix tafhom kollha inti daw. Da xogħli ta' Is-nistitit bnidem intellettwali ħafna. Min għallek li minni? Xaffarijiet daw. Spiegħanna, naqra xinu igluing, inti taf meg. Le, m'għandix li għaxinu igluing. Mela, inti spoon, inti taf? Mela. Jek tridu toħorġu notepads. Yes, sir. Mela, igluing taħra. Sewa. Il-ħarja tijak, ġiviri taħra fuq xaħġa, għax il-ħarja tijak, ġiviri, bisax taħra ġolu, kiti taħra jew fuq xi karta, jew fuq xi biċċa foil, jew biċċa stretch and seal. Għax imbagħad stretch and seal hija l-aħjar ħaġa. Għax imbagħad li tagħmel tittalaq l-stretch and seal. Tipo biex natu beef Wellington. Eżatt, u dik il-ħarja mbagħad titfaħa fil-freezer għal ftit ħin. Umbat, tħallija tifriza. Umbat, once li hija frizzata u hija solid, umbat tuża dik il-ħarja stess biex tagħti pjaċir lilek innifsek jew xi ħabib jew ħabiba tiegħek. U jekk ikollok xabba diarrea, xieġi? Xorta jifriza. Xorta jifriza. River of Love. Xorta jifriza. Dal-episoda stjaxi sara ħajkolla. Dajkraħ ħajkuna. Da bidja f'dika u xisima. Every day is a school day. Kienem wahda Domenika kitbitinna. Ħamallaġni dal-program, ħamallaġni. Għanda naqra punt. Ma sax tajt li. Literally, the description is clean bash, child void, u ħafna kolesterol. That's the slogan of the show. Spot on. Ovvijament. Itfall. Le, għandi. Għandi wahda li jkom jena. Da persuna li kull jek toħroġ xi ħaġa anke jkollu tazza mimlija, jekk joħroġ ma jitlob isma jirrifjuta xejn. Għandi bżonn. Ma rifjutat għamhu, għandi bżonn. Għamillu. Għamilli, man, għandi tazza vojta. Għandek xejtu l-lum. Jien għandi wahda li jkom. Taf xinu Lion Kinging? Lion Kinging. Ma nafx. Zom naqra, għax qed nipprova nippi. Max, Lion King u Westja, vera childhood memory sabiħa. Ma ġara xejn. Nipprova naħseb xi xena ta' Lion King illi tista' you turn it into. Ngħidlek x'inhi? Ma dak issa darba li jmiss intkom sewwa tkunu qegħdin waqt lat ta' sess. Mal-mara, mal-raġel, ma' min tridu, whatever you like. Ma' differenza. L-importanti, mal-qattusa tajjeb ukoll. Mal-qattusa actually tkun iktar reali. Mal-qattusa tkun 100% authentic. Tkun qed taħxi, iġġiba ma' jdejk. All right. Mbagħad tagħmel hekk. Le! Wejja! Simba! Ja, Lion King. Konta, fendi? Ma konċ naf, ma mbagħad mill-sens tibda tifhimha. Tajnik naqa' materjal ġdid. Grazzi. Għax għandek bżonn biex tkun Grazzi ħafna. La, bella ħana il-bu naqa fuq is-suġġett issa ħana il-bundur naqa. Inti qed tgħix l-Ingilterra bħalissa sewwa. U by the way, x'en nisimgħek bil-ħafna alright u dawn l-affarijiet jekk titwadda bl-Ingliż go ahead. Għax tabel żobbok. Grazzi tal-li għafli. Għax vera kont għed inħablu sobbi għabel vera. Grazzi. Għed inħosni ħafni zjed komdu. Issa fl-axħar nista nitkellem fuq dak li rrid u kif irrid. Insifirt l-alla u dortu għek. Mandekx ħessil it-tir u flying. Apparently li għaxu għtiġeri fuq il-bajroplani. Kif nħajja l-Ingilterra? Full-time ek kostja kota tgħidilna full-time. Stand-up ma li nagħmel stand-up full-time, so tajbu, fis-sens ħafna sew, meta tkun comedian, ġifier ħafna sewqan, ġifier literalment. Eżatt. 90% tax-xogħol u għad tissuq minn post għal post għal post. Ma fis-sens sejjer tajbu. U m'għandekx għax per esempio nibża ntir. Nibża flying jiena lija flying is a fucking vera freakja. Il-liba kemm ma nħux pjaċir. Sifirt ukoll, x'int kont dramer ta' band falluta. Insifel falluta falluta tiegħek. Ma dik xu, ma tkob xu. Le, ma falluta xejn. Kellek taf li kellna iktar followers minn Ira Lasko? Istja? 100k followers, death metal. Death fucking metal. Umbat kolla telqu.
Għadhom għaddejjin. Insir. Għadhom għaddejjin. Mela. Ma konx nafla, għax tajt minn qabel konti u għax darba. Insifer u nibza ikol ta' bata sor miegħek. Ma m'hemmx tagħmel, I know it's me being a bit tech tipo. Inti tibża minn xi ħaġa, are you afraid of something? Mill-ġrieden nibża ħafna. Mill-ġrieden nibża ħafna. Bil-biatlu la mortnom Arlapsi u kien hemm Jordan, forsi kien fih daqshekk. U twerwirt, literalment kont għednom ma' tifel konsa nħalliħ. Tħalliħ fl-ilma. Xie, forsi naf 3 xurilu konna dar l-Ingilterra u fiħdax. U l-Ingilterra, Londra, emġri. Emġri. U konna dar, konna diħlin fis-sadda f'daqqa waħda minn, ma nafx kif, bajnejja konna. Ġibit tarf tal-kamera ġaġa, l-ostja Jordan, Jordan daqseg, bżajr. U l-Katrin il-mara t-nasabaw Jordan, għadli xnaqbni, provaw naqbdu, xnaqbdu. Battu u għattalajħa morna ġo Lukanda. Fuck it, morna ġo Lukanda. Tlat mid-dar. Tlat mid-dar, u kodu kiku għadli, u mbatt war li konna kważi wasanna Lukanda, għadna l-ostja t-tifel, u kanna mordu dal-għala. Miġveri jaħem, il-ġrida n-nitwerwer jen, ma miġrida n-bis. Imma minn billi tlaqt mid-dar, mux xort baqa l-osja Ġordin. Esatto, id-dar kienet tijaw, id-dar kienet tijaw. You forfeited an asset, osja. Dasek, le, la, għabbaġġew il-pest controllu, ranġaw kollox. Ġrida n-nitwerwer minnom, ħafna. Le, jena, bizbint għandek xie fears, Jena, l-oli dejjaqni naqre, l-oli dejjaqni minn dak it-tip ta' jena ikunem gallerija li ma jkollix l-xismu. Il-iħ? Ejwa. Le, ma kollix il-iħ. Ma jkollix Ma kollix il-iħ. Ma jkollix il-iħ. Ma tistax tiġi il-railings, noqot letteralment, iġi mux bħal dak li joħroċ jekk u jittaw għalek xejn, noqot wara l-bib. Nibza daqsek, diku minn ommok. Nibza minn ommok, jien, anzi. Nibza minn tigra. Tigra. All right. Fucking all right. Nafli all right. Ja, ħasra. Jiena ma xewweġġa għalek għattejt l-iktar postijiet. L-iktar postijiet weird li fucking ġerrejtu. Ant ommu. Maħal ommu. Missa ħarġet fil-gallerija, u ma kienx idur għalija. Tal-ostja. Un semmejt il-Katrin, għanna ritrattijak, ma taż-żewwieġ. All right. Għaxint, għazwieċ għala zobbok daqs 100. Għara fejn, għal-mara. Mela. Il-mara. 2007 dak kien. Kellim ta' naqra l-maraf biex niskopri naqra fuq. Hello għal-mara. Inti għatli għadek kif għatli, ma beda l-program li kellimt il-mara to find some dirt għatli. Find some dirt, għatnajdu da il-mara, allura l-unika waħda li baqat miħaj. Kienet isib id-dirt, għadda jisib minn tħalaqni u għal ħafna affarijiet fuq. What I mean by dirt u maffarijiet li forsi nis ma jafux fuqek minn ma you're fucking difficult. Marna xilna. Taħseb, Infatti smajna storja tal-naqfani fuqek, kif i-proponejt? Hemm xi scoop? Jiena, mela, jiena, biex intik daqxej kuntest, jien kont itqajt ma' Catherine, u jiena kelli, jien kont għadni kif kont ma' waħda kienet telqitni. Umbat, kelli. Nibdow minnaw premessa zaħira, għajnek kienet tiġa moħxija ma ta' kelli 5 snin, imma, umbat kont itqajt ma' kien waħda, kont maħħa milċi 5 snin maħħa, telqitni, umbat diċidejt ħammur l-Australia 3 xhur, u ħanħarbat kem nifla. Ġviri dik kienet deċizjoni, ġviri ħammu biex niprofa, eżatt, rit kolla rit naqadhom pal tal-panini. U ġimatejn qabel ma mort l-Australia, tqajt ma Catherine li hija Maltija tal-Australia ma kienet Malta. U tqajt ma literalment ġimatejn qabel. U ovvjament klikjajna ħafna. U bdejt ngħid xana, bdejt ngħid xorta rid imur, għax issa min jaf, di 15 ili nafu min jaf. Allora, battu mort, u ma bil-ċej, għamilt għabwara xar l-Australia, kod moħni fija. U allura, ċembiltilla tal-isma, trid jien nitlaq minnaw, inti għaj l-Ingilterra, un-bat induru l-Europa, ftit u għamilna, fatti minna xar nofs induru l-Europa. U kif ġejna l-ura Malta, u l-axħar ġurnata konna Franza, konna l-Eiffel Tower. U romantiku l-Eiffel Tower. U ġietni foħi bdejt najt,
Stjamen, jina u diver għed niklikjaw, naqsif, ma nafx. Insomma, ma t-tela xejn. Ġimma wara konna edin, Paċevin, konna il-ftiftak kienem klab flashback fil-Havana, ma kienem u tħanna flashback. U f'daqqa waħda b'daw idoqqu. Hands up, baby, hands up. L-Lizja diska li nobot fid-dinja. Konna għet nislu għaddim, ma stajs nibqa futna l-osja daċflu. U ħatta mal-ġemp, u jikod xrop nara. U ma nafx kif, għek f'dak nejna ħansaqsija. U unżil ta' kubtajja, imma kont fil-ġemp ta' flashback, allora kont qoddim il-toilets tal-irġiel. U nżil ta' kubtajja u kienem għadira naħseb bewl. U nimmaġina bewl. Allora kont f'din għadira bewl. U battila ideja u għattila trid tiżawġni. U iżjedi għadli, għax kiku jiena f'dak l-istat najda. Your wife, jiena anka meta nara ritratti tagħhom fuq Facebook, your wife is fucked up as you. She's fun, Mill-iktar miġnun id-dar, id-jowi. Le, jiena naħseb illi jiena, imma tinkoraġġini, allura, fil-sens, kull darba najda xaħġa, tajti, viva, namlu għahen, ġviri tinkoraġġini ħafna. Ma tajjeb u, I mean, it's the way it has to be. Ġviri, inti konti għad fit-toilet. Konti għed barra l-bib ta' toilet. Konti għed barra l-bib ta' toilet. Let's set the scene, jgħed barra l-bib ta' toilet. Id bis-serjetà. Xiex? Id-bat messaġġ fuq il-grupp tagħna biex tistaqsi l-Spooner kemm fadlilna ħin. Mhux tistaqsi ħaw. Spooner kemm fadal ħin. Kien għaddejja. Kien għaddejja, wejja. Waqfu għala zobbi da tiegħi hawn il-podcast. Għandek raġun. Mela. Ħankompli naqam setting the scene. Għedin Havana, xin id-diska? Hands up, Le, Havana, jew flashback. Flashback, mela, flashback. Gimme. Li, daw tal-Modern Talking, man. Oh, Brother Louis, u għek Jon kella dik. You're a woman, I'm a man. Shit, way ta' diska. Dawk ta' sound tal-karozzi. Għallu, sam, edin hemm il-toilet warajk, kolħat ibul, inti għad fur koptok, jgħatek. Will you marry me? Marry daw. Will you marry me? Zibbel mill-gbar. Infatti, mux li la kont għetnajt, will you marry me? Lil-barber. Kellek id-dreads dak izmin le? Le, jena dreads. Insom kelli xi darbtej kelli dreads meta kelli 15-16, un-bat iżawitna 2007 u għamiltom 2008 ġajt. Minn dak iż-żmien ilhom. Hassel, u biex Ilhom mid-2008. Ilhom mid-2008. Bale, vaxint Mahmud, ġustja. Għax dak ma taqstax taħsilhom. Mela ma naħsilhomx, mela jiena. Bl-spray. Ma naħsilhomx, mela jiddaw paċċu tommok, daw dejja li naħslu. Le, għandi shampoo speċjali, mela. Bid-dry shampoo, le. Dry shampoo, dry los. Shampoo normali, ma residue free, allura ma jħallix. Fil-ħodu dak. Jammel froġa. U jbil xaru ġolbajt biex joqgħod biex coagulated. Di ta' dreads, di darba kelli konversazzjoni ma' ieħor bid-dreads. Meta automatikament men ma tistax taħrab di. Kif jaraw kien nies jgħid daj pejjeb lajla. Eżatt. Bil-fors. Mhux vera ma ben, ma tistax teħlesa da normali. That's the way it is. Jiena imma jiena tant jien id-dedikat għalihom daw dreadlocks illi mid-2008 nagħmel 3 kwarti ekstra kull darba li nitħolġu airport u jiena nitħolġu airport għax dejjem ħidu jfittxuna, għax dejjem hemm l-assumption li għandi xi ħaġa fuq. Mhux ovvja, ma dik l-assumption huma imma ovvjament tu. Id-dej Steve, din l-assumption tipo. Ftit, imma mbagħad tidraw fis-senżen, mhux hekkun. Għad fitxek xi ħadd nam. Iva. Xiex? Ma fitxu f'kull rokna. F'kull rokna. F'kull rokna fitxuni. Imma ġifieri. fitxuni imma actually li żjed waħda kera qabel ma kelli dreads. Iva, all the way sattun silli. Jiena kelli xar innuklat. Yes. U kont kull darba li kont insifer qabel ma kelli dreads kienu jfittxuni iżjed b'xar innuklat. Ma nafx. Forsi kelli look
Ma u jien għandi der forsi ftit zbukkat, naħseb. ġifieri. Ma you look more like a criminal now, ġifieri. Grazzi, napprezza. Napprezza ħafna, napprezza. Grazzi. Grazzi, thank you. Jien meta daħal ħadd xokk. Kollox! Taħseb in-nisa jisibuhom sexy il-dreadlocks. Do they enjoy that look? Tipo. Palma, jiena naħseb, jiena naħseb li jiena attrajenti għal ċertu, mhux għal kulħadd. Bil-fors. Imma hemm nisa. Jiena meta jien konnot l-isla sewa. Jiena kod nimxi ninżel it-triq tal-isla ħiereġ il-barra. U kienu jwaqfuni t-turisti, darba kien hemm żewġ turisti waqfuni waħda għad li nixtieq impitrek, oħra għad li nixtieq nagħmel sculpture, kienet ta' wiċċek, jiġifieri nimmaġna, mhux ħabba dreads, imma nimmaġna x'għandi. Daw ma kinux nies li kellhom bastun abjad u bdew sejrin hekk biex fucking x'għalek nixtieq impitrek wasja. Jista' jkun, ma nafx, forsi pittura moderna. Imma minix ma nasibx jiena darba kont l-Awstralja, ngħidilkom darba kont l-Awstralja u kont spiċċajt bla flus broke. Naħseb da meta qabel ma tqajt, mhux meta qabel ma tqajt ma Catherine darba oħra kon mort backpacking l-Awstralja. U spiċċajt bla flus broke. Xej, zero. U kont qiegħed ġo hostel u kien hemm il-magazines tal-backpackers. U fuq wara kien hemm xogħlijiet, bejt infittex, bartenders u baristas u kien hemm reklam. Prostitute. Kien hemm reklam. Jekk tixtieq models wanted. U għattu ħammu. U sibt raġel, ġifieri literalment kien immaġna John Lennon oħxon. U kien libes għaw raincoat. U għalli mela, għalli li għandna bżonn illi nieħdu ritratt tiegħek Arwin iżomm dal-krim. U mbagħad nieħdu ritratt ieħor tiegħek. Bihim qajjem u terġa' żomm dal-krim. Għatlu kemm fis-sens x'inhi. U kien ħajtini da $50, issa $50. U bad għatlu isma' $50. U bad għalli isma' għalli jista' jkun li forsi sibulek ftit xogħol. Jista' jkun li sibulek xi ħaġa iktar. Tu leħe x'inhu għalli mela għandi bżon niffilmjak iġġerieħ on kamera. No way, għalli, għandek esperienza, għatlu muxa. Mux l-ewel darba illi. Imma sa webcam 482 pixels wasalt. Umbar għalli btiġi d-dar tijaj? Tik drink? Oh, way, Diġa kienet. U fatti ma biltiex. U għaddi sal-lum najt istjamen, għax misni għamiltam li bes maskra, sewa biex nis ma jarfunix. Imma kiku għamiltak stajt najt li video ximkien tijaj. Imma ma għamiltiex isti, għad jiddispieċin li sal-lum. Iftax, only fans, u għek. Veru. Ġerri, Tamin, jekaw xie patruni. Once li semma patruni, guys, Patreon, AOM, subscribe, tuna l-flus. Aħna misna men il-guest enjoy, we force them to fucking pay at least for a month. Vera. Tina xaħġa. Ġallin, Mela xtab. Dan nis kolla qed jisibaw tal-kontenut fuq ġismi u fuq għajnejja u ġallin ħalla xibad. Nakxi, jew narmi. Nakxi jew narmi l-loba. Sida ħanuruk naqra. Il-voice. U tittajdilna, issa jek tafhom jew le, daw Maltin biex tkun taf Iva, le, din mux xisima, din li tagħmel il-weights u hekk. Denise Gafa, did follow jani fuq Instagram actually. Yes. Ifhem mhux ta' tarmi. Anka li tiffollow, you don't get your hopes. Ġbir naf minni, naf minni. Le, mux ta' tarmi għaldi, ovvjament, le, ovvjament, mux hekk. Jien ma tiffollow jani. Għax għadda fitsi, il-ħoxni ma press li ta' training, il-ħoxni ma ta' Anzi, iżjed li, l-ek mista t-follow, ja, forsi tiġbdek biex tagħmel ftit. Training. Tiġi bħala. Għaddi għanda ġim. Għandi bżon training ta' Kristu jena, vera. ċajta di. Veru. Vera bed. Il-biraħ mort loba futbol, mux bitċajt, ma s-sax nimċisa. Ġbit. Le, biex nila. Ġbit hamstring. Sakem kod miexi lej il-ground. Bil-wifa. Sakem marjixi mit-takxop.
Denise Gaffal. Denise Gaffal, yes, ġewwa. Ma somna, taqlibx. Lira Losko mux ovvja, tajt mux tarmi Lira Losko. Ma ħanamlu għafu Ira Losko. Dik għandha l-pentijiet jiderem. Għandha ftit żgħira ejwa. Għaxi għodi oħra li xtaqtani. U tirrispettawhom ukoll. Dik l-istorja tal-AC tiegħi. ċertu niset jarawa li disrispettajt il-mara għaxet l-istoria. Like, guys, dawru ma nisa li jistaporti għaf xol namlu għahna komedi, so min jax tistaporti il-mara tijak. They have a sense of humor, guys. Eżat. Lira Losko. Kont sena minnilek fuq Danis, imma la peress li għanna direttur vera tajjeb, u għalli billi ma l-ewel. Il-Lira Losko. Il-Lira Losko. Xtamilla? Fis-sens, jien nafx namlila, naħseb iżjed tamel fis-sens. Le, xtamilla enti rrid ikun Xtamlila xaffarijiet da, jien nafx namlila, biex onestament, ma nafx namlila. Laqas iġmi kieku, mistoqsija li għandi bżon ħafna ħin biex. Għadha fi-xott. Ejwa, sorry, Efem, Ira Losko, għenkunu għanesti ġviri, issa jiena l-mara nħobba ħafna tijajta. Imma kieku tiġi Ira Losko, u tajd li jisma, Steve. Issa, ilek ma ketri mid-2000 ma nafxiex. Street, tarmi għalem. Ġviri, issa, biex fil-sens, jiena namel dak kollu li tixti. Vera ħat ispiċċa homeless. Ġviri, muxa. Ejja najdu għakir, wahda bil-lisba, ġviri, preferi kieku stidni fuq podcast, mux veċ. Et jiddizrispetta l-mara. Et jiddizrispetta l-mara. Veru. Ta' mux komedien, et jiddizrispetta. Pero ħanejdlek inti d-dera tiġemmeda, vera ħat ispiċċa l-fucking homeless. Imma, ġviri, diġa lest. Di ma nafx minni. Oħti Ira Losko di. Jackie. Le. Jena u nis li jgħidu li they like Jackie more than Ira. Jena I like Jackie. Ma fil-sens ma nafix, u ma jistax like, imma. Le, aħna mux id-dera ta' Imma id-dera. You're not a blondie person. Anzi, joġbun il-blond. Blond il-mara tijaw, mux blond il-mara tijaw. Ma. Eżem blond, għanda xara kannella. Ħalajlek jista' jkun ukoll, illi jiena ta' ċertu ġenerazzjoni, illi Ira Losko kienet, Alina kienet. Yes, it's true. Allura, fil-sens, diffiċi tikkompara l-ġaħat maħħa. Eurovision dak iż-żmien. Eurovision kien kważi porn. Muxek, iġiviri. Kien kważi porn. Kważi. Mela. Specialment meta. Di, għagġa mullura, sekonda, zet mullura impossibli. Jek possibli ħallija. Impossibli ħallija. Alright, xej. Ma nafx minni, mandiċ ideja. Asja ma naf minni, jiskun fell-ostja ġibta di. Ma nafx minni. Di porn actress Lisa Ann. Lisa Ann, Di mish Maltija, di. Di kolta zmina, suppost. Again, ma tanċina. Stekemmu fissat fuq Lisa Ann, nostja spun dejjem semmija. Mux veru. Dejjem semmejta, l-aħħar darba ma nafx ostja. Emxi, li miss. Next. Di, all right. Di, they're friendly. Ma nafx Ta' fad Denise Dalton. Ma naftiex il-Denise. Ma naftiex. Ma pal-ben najlek, tidher friendly. Ma nafiex. Ma tidher nice. Int, taf xieġri b'Denise Dalton? Bex, jena naħseb li bela, erġaw. Le, som. Bela, xieġri. Taka jem, jem nis straight, jem nis lesbian, jem nis gay, jem nis bi, jem nis... Trans? ħalajdlek għamlet Mazzaw. Very true. Iġveri għamlet il-transition. Ma... Spot on, fucking spot on, mate. Spot on. Next one, tajba. Di darba kontet indoq ġampula. U kont fuq il-mikrofon ġampula u ġit minn warajja. U melsit li rasi, mimlija araq. Mimlija araq kont, ġviri. Limras. Ejja, Bex. Il-normali. U ħarislej, insomma, t-tilaj, right? Għalt li when I grow up, I want to be like you. You grow up, grow up. Proset. Najlek, tidher friendly. Very friendly indeed. Next one. Mux tarmi għalaqqas il-Valentina, ma... Isma di taħħal mux ħanami, jow taħxi jow tarmi t-tejdin. Imma diffiċli, mux black or white, fil-sens,
Jien Mela, nimmaġina. itfa l-istess ritrat black and white. Jien nimmaġina X'jaħseb? l-Valentin, għax kieku daj taħxi. Imma mbagħad nimmaġina li daqsxejn psycho. Iġifieri nimmaġina it-tajjimni fit-tlieta fil-ħodu b'xi xafra ma' moni jew xi ħaġa. Ma kuntent tajdik biżejjed, tista' tagħmel ftit tratti għal Instagram. Iġifieri kieku nistgħu iġifieri mhux black and white, hemm ħafna nimmaġina illi dak id-dungarees Jitneħħu b'xi mod. Easily removable. Imma yes, minix 100%. Iġveri, mux gilgo li nażel bejdin u forsi għaxira kod nafa ili ħafna man kellima, u kod nafa naqra eżiet, allora forsi naf illi nafa daqsi. Imma Jida ketib tqum fil-ħoddu sip il-karozza skraċjata, per eżempju. nimmaġina ma' Valentina, yes, ek nimmaġina. U ma nkunx nafa lix. U ma nkunx nafa lix, diki, illi nkunat xi kelma zejda, jew nkunat. Li fakin forsi tkun qed taxxija u tbosslok iwa. Imma mhux taproxlok il-karozza ma bedda. dejjaqnix. Dik ma dejjaqnix. Et nifem xet jgħid. Et nifem xet jgħid. Dak it-tip li meta inti per eżempju tgħidilha ħaninżel waħda malajr ħanġib ħaġa minn isfel. Tinżel bil-lift. Inti tajt eufemism, tajt tinżel. Le, literally. Fil-ħoddu inti wara tinżel bil-lift, inti tgħix fuq per eżempju 8 solar building vera għoli. Tinżel bil-lift, isfel għandek good 2 minutes sakemm tinżel isfel. U inti literalment kemm twaddab iż-żibel. Sakemm tilħaq twaddab iż-żibel tiġi tafas il-lift, ħatreddaħulek, ħatoqgħod tistenna żjed. Nimmaġina, issa jiena ma nafix il-Valentina, ġvinti ovvjament tafa. Ġivin ma nafx, imma tatini dik l-impressjoni. Ma nafx. Ma nafx. Ma nafx we will never know. Għat ma nkunu naf. Saqsija. Il-Karlo tistaqsi mennu. Di ma nafx minni, imma wkoll tidher. Malta Daily. Ek jisimha Malta Daily. Ma nafx, ma taċ toġobni din armi Anka l-faxxanda fideja, dak xinu xan. Maktew. Zom it-tibek, kollox tit-reklama. Green tea. Ma joġbunix disek, wis. Tiħoħra. Di l-mara ta' Peppi, le? Li by the way, ħajritna ħamalli, fuq dik li għamilt int Max, ħajritna ħamalli. Jena smajt from someone else, veri. Aħna konna din id-diskrivu. In-nisa sħan. In-nisa as in good looking. Sorry, mux sħan, good looking. U dan għal-inti. Sorry, ta' mux ħolti. U għalli inti l-mara ta' Peppi, għat rajta. Etlu le. Etlu ma nafx minni, vera ma konċaf minni. Għalli dud. Għalli mazza. Għalli ħanrik. Etlu mazza kif dak it-tip li tibqa bħal ek miftuħ. Għalli mazza dak it-tip tgħid kif edha ma' Peppi għax hemm biżbilanċ. Hemm biżbilanċ. Qedlu dak it-tip ta' mara li timsaħ in-nuċċali bil-faldi biex nadda fin-nuċċali. Il-qabża kienet tikix il-qabża. Gas mal-pjanċa, yes. Għajt ikollok faldik. Le, because tantu smooth, tista' timsaħ u tnadda fin-nuċċali bil-faldi. Xorta ma fim ġilġil. Imma tkażaw insomma, ma ta' sieħat kazat. Xaffariet. Really got cancelled. It was the funniest fucking episode. L-ewwel episodju. L-ewwel episodju. Ma taġobnix di. Le, daqsek, dalu. Ija mara sabiħa ma. Again, nimmaġina illi il-connection tagħna ma tkunx jiena bniedem shallow ta'. Jiena bniedem shallow ta'. Jiena bniedem. Jiena, ġifieri, minix mhux dejjem shallow imma f'ċertu affarijiet. Nimmaġina ħafna nies jħarsu l-isfel lejja, ġifieri nimmaġina ma nafx kif immaġina pulita. Nimmaġina wis pulita lejja. Intellectually u hekk tipo ma toqgħodx qara l-poeżija u hekk tipo. Jekk top ir-romantiċiżmu, nimmaġina Peppi nimmaġina ma bniedem romantiku. Agreed. Ma nimmaġinax illi. Waqt is-sess jew tipparla fuq il-ħabs. Minja. Uj, berra għajne, u mi, plasek, Peppi berra ħafna għajneħli, ma nistax namela. Di Mojra Deli, ja. Diki. Istria kem... Tal-left Mojra Deli. Photoshop timma dak ir-ritrat, le?
Forsi kienet naqra ma xorta da mazza. Da mazza, ma imma ilu daqxej dak ir-ritrat, nimmaġina. Naħseb ilu naqra, Ilu daqxej dak ir-ritrat. Mordelija, ma nasib, again, dawn ikunu affarijiet illi huma influenzati minn kif tkun taf il-persuna. U jiena naħseb Mojra ma tantx. Influenzatek tajjeb. Ma le, naħseb, ma tantx. Ma nafx, ma naħsibx li taħmilni ħafna Mojra. So darba mort, Alex kien għamil xi tour l-Ingilterra u biex jara Duran u kont mort miegħu. U Mojra kienet ġiet ukoll. U jien ovvjament jien ħafna ċajt vojt u jien bniedem vojt, naf li vojt u mparla ħafna żejjed. U naħseb xi ħaġa xi ċajta kera doppju sens maħmuġa. Mux dak il-tip, Mojra, I would assume she would enjoy it. Anka jena, imma ma naħsibx li, ġivi naħseb ma tantx taħmilni. So minn dak iż-żmien, għalek dik il-feeling tiegħi li kieku len mux ma Mojra, pass. Ovvjament, jena u Eileen għanna, Relazzjoni kbira. Mela ħarajlek di, mela jien kont XFM. Da, kull waħda Mela jena Tal-Bolsa Daily, Jiena kont XFM u XFM inqeleb għal żmien u sar Solid. U Eileen kienet saret l-station manager ta' Solid. U jien ma konna bxejna, jien konna għamil breakfast show XFM. Ma kont taf bxejx. Nirċivi telefonata minn għant Eileen. Għadli isma Steve, għadli nistaw niltaqaw nitu kafe jina u int. U jiena għax jiena għandi moħta tifel 14 sena, l-ewel ħagġi li moħi, tit it-tabbin. Għarajt, mela, ħammu, ħammu, iġvi musta minn jitli fadi, iġvi, morda, ħadna kafe, samta venera, u daħlet Eileen, u poġġiet bil-qeda, u għatli isma, għatli, u bit-tajl, għatli l-istazzjon ħajn bidel, u jiena ħansir station manager, u għatli ma xorta ridek tibqa tagħmel il-breakfast show. U tant waqajt dawn illi ma rridx fuq l-istazzjon. Ma tant waqajt dawn illi dil-fantazija li kelli illi ma rridx tabbini ma seħħitx. Illi jaqqas war li telet indunajt xqaltli li l-istazzjon ħajbidel u xogħol ħajbidel. War li dik, u batti għamilna, forsi għamlet sitxu, naħseb station manager ta' dal-istazzjon ġdi, un bat reġan LPX. Ma nexxilek dawk is-sitxu. Ma nexxilix, So we'll hit it as a yes. Iva, yes, Eileen, yes. Speċa dik jisamur naqra l-ura fi żmien. Lallu, stajt ta' zanna għedna ektar reċenti, da' għakkuż l-qasdin tara. Di, Claudette. Claudette. Imma di mux Claudette. Imma di Claudette l-AI version ta' Claudette. Ara, din il-verżjoni ta' Claudette, Iva, imma di miex Claudette, so... Istrejna Claudette, issa jena istrejna ma jena għandi da' xej. Miex Claudette ta' Claudette. Claudette. Naħseb Claudette fi żmien meta telat il-Eurovision. Fi żmien meta telat il-Eurovision. Le, kienet aktar eżarrek. Ħanejdlek. Jiena Claudette għaw, kiku le. Le. Istra, jien ma nistax nifhem kif meta stra. I like them a little bit more. Taf kif? Nazzjonalisti? Forbidden fruits. I like them a little bit more mature. Ekk issa she aged beautifully. She verament. Imma jiena din ma naħsibx li Claudette, naħsib da sab xi ritratt. Ma tintarabx. All right, mela Claudette pass. Chiara, yes, mela, Chiara. Dej mux Chiara, da Max. Dal-verżjoni femminili. Max fil-Europe, right? Jiena, Chiara u kol għandi soft spot talija, għax Chiara kienet fenti għaj meta kont toner. Għanda ħafna soft spots. U jiena kienet toġobni Chiara, toġobni. U kienet. Le, zomda, Steve, ħan waqfu l-program. Ġara. Din ħaġa li kull meta titfaċċa Chiara, irridu nerġaw nibdew nirrekordjaw mill-bidu. Irridu naħdawa. Għax inti għandak soft spot għalija. Jienet l-ek għanda ħafna soft spots. Reġaw. Sorry. Xkonta taj, skużan, interrompejtek bil-fat shaming jena. Mela, minn fejn nibdew. Chiara, Chiara għandi soft spot għalija. Chiara kienet tismani ħafna meta kont on air fil-bidunet. Kienet toqt l-isla, fejn konna għodjien, u
Allura, għandi soft spot għalija, Kjara. Kien toqgħod lislak, Kjara, eh? Toqgħod lislak. Mux waħda minn dawk ta' skulturi u li kontet tajt qabel, li rridet tagħmel skultura fil-wiċċek. Le, mux ġviri jena Kjara, Yes. soġobni, yes, Kjara, iva. Di ma nafx minni. Għax naħseb jena f'da żmien kien maqtuħ minn Malta, Rozjen Kutajjar. Rozjen Kutajjar. Again, ma tantx tidher bħal-ritratti li qed naraw issa ta' Rozjen. Spun, naf li provajt tiffitja fl-iskrin, ma stajt t-tawwala naqra benta. Tawwala laqa. L-istampa trid titwal naqra, Rozjen ma xeġa ba' sajtelix. Mix tara wicċa kif inhu. Għalek mux tintara, f'saħħa ritratti ta' Rozjen. Il-ritratt ħażin li hemm. Darba Rozjen. Ejsa. Darba Rozjen ġiġġampula u konta tindoq emmek. ħafna affarijiet jiġu la ġampula. Kun emmek qed indoq u x'inni nagħmel. U emmek, ma raġel tagħha kienet ta' ġifieri bil-konsent tiegħu kienet. Imma kienet libsa bajda. Li traumatizzat l-ħajti. Ma stajċ. Jiena joħroġ fuq Rozjen laborist ħanepa ġifieri. Dik il-libsa. Issa għandek issa kandidata indipendenti. Issa xorta lejda vota. Mela, so, namel xej kuntest, namel xej jismu noti molta, nis tlabnijom biex jibatulna li zjed stejjer weird ta' sess taħħom u fuq da' survey anonimu. U ġvejna ħafna stejjer, issa fost li stejjer li ġvejna, ġvejna ftit, naħseb wieħed mill-liżjed weird kienet storja ta' waħda li kienet ġiet toqgħod Malta fil-early 90s u bdiet torġ ma' wieħed. U dak kellu escort Mark 1. Ġifieri dak it-tip. Dak iż-żmien li sekandek. Mhux hekk. Escort Mark 1. U daw marru jiklu il-Bellevue l-Mellieħa u wara niżlu Popeye Village biex jieħdu nejka. U daj il-Bellevue ħadet pizza ma tantx qablet magħha. ħarġet mill-karozza biex tagħmillu striptease il-da. Għax ma kien hemm ħadd qalet. Ma kien hemm ħadd u kienet xorbot ftit, daqsxejn San Paolo dak iż-żmien, u kienet xorbot naqra, u ħarġet biex tagħmillu striptease il-da. U iddeċidiet bis-sakra li kienet, il ħadd titlawlu fuq il-windscreen u ħadd tintafas mal-windscreen. Allora qed tafas sidera mal-windscreen, daret biex tafas sorma mal-windscreen, ħasset. ħasset xi ħaġa. Ħasbet li għad-boss, imma ma bassitx, ħarġet ilha ħarja fuq il-windscreen. U da bil-fixkla li kellu ħareġ bil-karozza bil-qata. ħarġ bil-karozza, laqat il-handbrake u l-karozza u jgħed barba u l-karozza nizla. Weħlet fuq il-blat, ma nizit ġolba. Xabbaħara fuq il-windscreen. Mela, bil-ħara fuq il-windscreen. Jiena kieku jista' jkolli karozza, jista' jkolli McLaren bħal ta' dak il-ġimata. Narmija menne, narmija. Jekk hemm il-ħara ta' xi ħadd. Fuq il-windscreen ta' fuq il-windscreen ta'. Dud, jekk tiġri li dik l-episodju, kull darba li ħajn nsuq dik il-karozza, dik l-qassi se tuħnejka fijek ta' dik il-karozza. Ma tistax. Ma xof jaħad jerġuġuk memorji korroħ. Ħara Billi jemna koko. Iġvej noħra s-sor ta' wieħed. Ħaddu għannejka kienu jew daqsek. Le, mbagħad baqgħu flimkien daw it-tnej. Mux tal-li ma remix il-karozza tal-li żewġ ġostja. U mbagħad oħra, wieħed jgħid kien il-Liquid Club għaddej ma' waħda u fit-toilets u tant kien hemm l-art tant kienet imxarba wara li kienu lesli, illi zala u kiser ideħ, kiser il-pont. U kellhom joħorġu, ovvjament, ġew il-medics u hekk, u minn ġol. Arwin, le. Jien naf stejjer, ġifieri li qabdu pulizija qabduhom ġol karozzi. Ġifieri, u batawhom xans jilbsu, ġifieri. Jiena gradwat radiography u smajt ħafna stejjer minn hemm ġew l-isptar tal-X-rays. Darba kien hemm waħda, hi kienet ners, u raġel tagħha kien ners ukoll. Ġifieri inti gradwat fir-radiografi u qiegħed buffu. Taħdem buffuha. Għax jaqala aktar il-buffi minn-radiographers. Disaster. Fucking radiografer. Biex jagħtami jak żguralla biex ħriġ dil-idea. Anyways, qegħdin hemm. U kien hemm ir-raġel qed jeqliba l-mara.
I kienet on shift, l-emerġenza. U kienet jaqlibela kienet jaħxu ma' waħda. Ditata kramp ġoxa waqtet jaħxu u baqa mweħelem. Ma seta joħroġ b'xej. Fuck off. Kellu jċempel l-ambulanza ġew u l-mara kienet l-emerġenza kella tiħu. Kella daħlu bżobbu ġoħra. True story, ġviri. Heavy fucking shit. Għaxu ma jkollhom il-cramps. Jinħasad dak, jinħasad. Jow jitlef zobbu, jow jaffaxxa mara. Għalek aħjar tagħmel igluing f'dak il-każ. Għax dak ma kemm taqsmu jinħareġ. Storja oħra meta konna l-Capital Radio wkoll. Kien hemm wieħed preżent ma tantx dan magħna. Imma kienu jiġu kien junejka fl-istudio. U wara kien jimsaħ mal-portieri, man. U kulħadd kien jaf. Kulħadd kien jaf li da minnu kien jimsaħ mal-fucking portieri, man. Eżatt. U l-portieri kienu imma kienu ibsin, man. Skur, minn portiera sofġabu l-convertical blinds. Iġifiri, il-vibe meta ħadu over dik il-frekwenza kieku tajnikom dal-portieri, ma kienx kolkom son soundproofing. Steve, meta kon żgħir, l-ewwel karozza li kelli kienet Hyundai Accent. Tiegħek x'kienet? Ford Can't Focus, Toyota I Go the other side, jew Fiat għajnejk puntom alla. L-ewwel karozza li kelli kienet Escort Mark II. So, ma tajniex. Steve, jekk inti torganizza serqa, taf li tista' tkun il-lookout man tiegħek stess? Grazzi, da prezza. Hemm min jgħid li r-relazzjoni b'saħħitha tkun bejn koppji opposti. Fil-fatt hemm il-frażi opposites attract. Kemm kbira l-imħabba ta' għajnejk għal xulxin. Fuq għajnejja biss daw il-mistoqsijiet. Steve, Għajdli. Google bilux ħarġu l-Google. ċarġu? Google Glasses. Yes. Google Glasses. Model ta' nuċċali smart. Fil-kas tiegħek meta kienet Google Helmet. Steve, Yes. għaw min jibki. U ħalli dmuħ jinżel ma' wiċċu. U jiena dikbi u dmuħ. Oħrajn jimsuħ mal-ewwel. Inti tħalli jinżel ma' darek. Steve, Għajdli. meta mort l-Italja, mort Kelli nara... għajnejja, mnejka. Le. Rajt zewċ mutadi fl-istess ħin. Permettili. Provajt nordna pizza u spaghetti fl-istess ħin għaxsibtom l-istess ħagġa fuq il-menu. Permettili. Kont fuq l-aeroplan u Jekk joġbok. Għajdli. Meta mort l-Italja, mort nara Leaning Tower of Pisa. Inti għalik ġas jiġi Tower of Pisa. Pizza normali. Tower of Pisa normali diġi. Għarba kelli, jena ċajt ħafna fuq il-lazy eye, anka waqt il-stand-up. U darba kont, għandi bieċa siħa fuq il-fat li konna niprofaw għatfall u bat diġidejna ma konni. Waħda mill-xismu, waħda mill-ċajtiet hija fuq il-fat. Konna niprofaw għatfall, ma batanċ kien konna suċċess. Ħabba l-lazy eye, dejjem ġiba fuq il-komodina. Steve, wow. Grazie. Thank you very much. Grazie. Fist bump is-solt, waħna fist bump il-kuħat. Excellent, bro, eh? Grazie. Really enjoyed it, man. Grazie. Jena nistalajt n-nis biex Bil-qalb Mela, kollha. idħol fuq il-website, mem show, ximbi, issa, xibboż daw erba ġematilu stinnuni. Imma, idħol fuq il-website, stevefeely.com, u idħol fuq il-mailing list, għalli meta jkolli show ġej, nkun nistanajd l bieħ. Jena, stand-up, I'm trying to get into stand-up, għet niprofa nibda nikteb u Sewa. għadem mux konfident bil-materjal, imma whatever. Imma jien nifolja local scene u naħseb you're one of the strongest, mux biex għaxajja ta' għaxala zobbi minnek. Imma honestly, you think you're one of the strongest local comedians. Ekku. Grazie ħafna. Ba, ringrazzjaw l-sponsors li dejjem ovvjament kieku ma kienx huma mhux qegħdinaw. Olympus għal microphones għal dak kollu l-apparat li qed taraw fejn jidħol audio għandna Rodecaster Pro 2, beautiful piece of equipment. A to Z Electronics li tajna wkoll xi affarijiet
relatati mal-IT u ħadna naħsib ukoll l-arja kondizjonata u ġew u l-vibe li jħostjawna għal kull poddata illi niltaqgħu hawnhekk jħostjawna fil-post il-ġdid tagħhom. U grazzi l-vibe li jħostjawna l kull poddata fil-post il-ġdid tagħhom f'Santa Venera. Imma still, follow jawna fuq socials, fuq YouTube, Patreon, edin hemm ukoll jekk tagħtu donations siwi dal-programm u thank you l-kulħadd tas-support lovely li tuna. Guys, Steve Healy once again. Yeah! Big bye narawkom għal-miss. Ciao, ciao, ciao. Ħafna, tajba.